It-tnejn filgħodu, il-President ta' Malta George Vella iltaqa' għall-ewwel darba mal-Papa Franġisku f'udjenza privata li kellu fil-Belt tal-Vatikan. U ntlaqa fil-Palazzo Apostoliku mill-Prevett tal-Vatikan. Wara t-testima mill-Gwardji Svizzeri, il-President intlaqa mill-Papa Franġisku. Matul l-udjenza privata bejn iż-żewġ kapijiet ta' stat fil-Biblioteka tal-Papa, ġew diskussi diversi temi ta' rilevanza attwali fosthom l-immigrazzjoni u aspetti oħra tal-politika kurrenti internazzjonali. Fit-tmiem mill-laqa, il-President Vella ddeskriva lil Papa Franġisku bħala bniedem tas-sew qrib il-poplu u li huwa marraf sew dwar pajjiżna. Ħarħin tiegħu spjegana xulxin x'irid isir, samna ideat u anki tħoss li qed titkellem ma' min qed jifhem is-sitwazzjoni, speċjalment meta tiġi fuq problemi iktar kbar li mhumiex jiddependu biss lil Malta bħal immigrazzjoni li ħafna nqalb il-Papa u anki l-kwistjoni tal-traffikanti li jkunu involuti f'dan is-suġġett. Il-President Vella qal ukoll li reġgħu ġeddet l-istadina lill-Papa sabiex iżur pajjiżna. Wara li saret il-preżentazzjoni tal-membri tad-delegazzjoni tal-Gvern Malti u l-qraba tal-President Vella li jinsab akkumpanjat minn Martu Mirjam segwew il-bdil tar-regali bil-President ta' Malta jagħti lill-Papa kwadru tal-Madonna ta' Pinu magħmul bl-idejn b'teknika tal-mużajk kontemporanju miċ-Ċentru Arti Liturġika Eikon tad-Djoċesi ta' Għawdex. Il-Papa reċiproka batt ta' regali fosthom medalja. Il-President u l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo iltaqgħu wkoll mas-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan il-Kardinal Pietro Parolin u s-Sottosegretarju tal-Istat tal-Vatikan il-Monsinjur Awċi Antoine Camilleri. Il-Kardinal Parolin wera wkoll l-apprezzament tiegħu għal kif l-aħħar snin Malta indirizzat il-kwistjoni tal-immigrazzjoni fiċ-ċentru tal-Mediterran. Jafu ħafna fuq il-problema ta' Malta, informati sew u jidher li hemm apprezzament għal-politika Maltija ta' dan l-aħħar snin. Mhux tissa biss imma anke l-mod kif mxew ir-razzjonijiet ta' Malta mal-Vatikan matul da' snin. Is-Segretarju tal-Istat wara wkoll l-apprezzament tas-Santa Sede għall-impenn li ħall-Gvern Malti ftit tal-ilu meta estenda l-finanzjament tal-laptops għall-edukaturi kollha fl-iskejjel tal-Knisja u sostna li din hija miżura li saret fl-interess tat-tfal kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.